L-ewwel qari. Qari miktib tal-Atti tal-Apostli. M'dak iż-żmien Pietru mimli bl-Ispirtu Santu u jiġeb kapijiet tal-poplu u x-xjuħ. Intom illum qegħdin tistħarġuna fuq irġiet li għamilna lil wieħed marit u biex dan fieq. Mela kunu għafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel u għawn u d-djimkom għawi u sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nazzaret, li intom sallabtuħ u għalla qajmu mill-imwiet. Dan Ġesu u l-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla ta' xewka. Fħadd li fuma hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma hemm isem ieħor moti lill-bnedmin li bih aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għal ixu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Niżikħar tal-li weġibni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan. Ħaġa tal-għaġeb fajnejna. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Alla tiegħi, jien lilek inkabbar. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, araw bliema għozza ħabna l-missier, nistgħu nissejħu li tqalla. U hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex, għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna u li tqalla imma se nkunu l-qoddim mhuwiex irrivelat lilna. Madana kollu, nafu li meta jideru, aħna nkunu bħalu, għax narawh kif inhu. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: jiena r-raj it-tajjeb, ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naġ tiegħu. Il-mikri, li mhuwiex ir-raj u li n-naġ mhumiex tiegħu, jara l-lupu ġej u jħalli n-naġ u jaħrab. U l-lupu jaħtafhom u jxerridhom. Mikri hu u ma jħabbilx rasu min-naġ. Jiena r-raj it-tajjeb, jiena nara fin-naġ tiegħi u n-naġ tiegħi jarfu lili. Palma l-missier jara f'lili u jiena nara fil-missier. U għan-naġ tiegħi nagħti ħajti. Għandu wkoll naġ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel, lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor, huma jisimgħu leħni u jkun hemm merħla waħda, raj wieħed. Għalhekk iħobni l-missier, għax jien nagħti ħajti biex nerġa' noħodha. Ħadd ma jieħodieli, iżda jien nagħtiha minn raja. Għandi s-seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' noħodha. Din l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-kelma tal-mulej.